Jekk ma tridx tweġibx, inti jien qed nistaqsik fuq l-affarijiet li jsiru f'xi parroċċi fil-ħruġ tal-istatwa. Xi parroċċi. Issa il-problema ta' dan id-dokument kollu hija li kulħadd intefa' f'borma waħda. U flok badnat individwali irranġajna fejn individwali kif sar fil-passat. Fil-passat, Monsinjur, taf li kien hemm festi li kellhom problemi fil-passat għadu madwar mejda u rranġawhom u ħansemmihom hawnhekk għax naf li mhux se jieħdu fastidju. Ħalaxaq kien isemmih kulħadd iżeffen il-ħalaxaq fin-nofs. Meta għadu bil-qeda madwar mejda u ftehmu għamlu kif jgħid il-Malti qatawlax bil-perżuta ta' kulħadd għax illum jagħmlu tnejn mill-aħjar festi l għandna Malta u eżemplari. Allura ma nagħmlu biex tkun iżjed eżatt wara li l-Knisja u l-Pulizija ħadet passi disciplinari. Anka min jorganizza festa. Wara li l-Pulizija u l-Knisja ħadu passi disciplinari. Li hawnhekk li tajfet lilna ngħidu m'għandniex dritt noħduhom bħala Knisja. Imbagħad iva poġġew bil-qiegħda u jiena semmejthom ukoll anke fis-seminar li għamilna tal-Każini f'Jannar li għadda li jagħmlu ftehim tajjeb ħafna. Vodiri it-tajjeb nafu naraw. Imma trid tkun fair u tagħti kredit il-min għandu kredit, trid tkun fair u tagħti kredit il-min għandu kredit. It-tajjeb ma sarx waħdu. It-tajjeb anke l-Knisja, mela tagħti kredit il-min għandu kredit. Dak li sar dakinhar. U fejjem il-problemi nsolvuhom każ individwali. Jekk tgħid li tfajna ma tfajna l-ħadd borma waħda. Jiġifieri id-dokument għandu diversi distinzjonijiet. Hemm il-festi titolari, hemm il-festi sekondarji, hemm festi oħra, hemm parroċċi fejn għandhom daw il-festi u parroċċi fejn m'għandhomx daw il-festi. U l-imġiba tad-dokument lejn daw id-distinzjonijiet hija differenti. Is-Senjur ta' wara, żommu fil-qosor għajdilna. Mela, insellmilkom, jiena ħaġa waħda rrid nitkellem għalkemm ġifieri ħankompli niżvela fakta fuq diversi punti illi għal kontra ta' dak li qalu ċertu esponenti tal-Kurja li il-festi huma tal-Kurja, ċoħe huma tal-Knisja, jiena hawnhekk nirribattija espliċitament u ngħid il-festi huma tal-poplu. U rridu nitkellmu fuq diversi punti. L-ewwel nies il-poplu ilu jiċċelebra l-festi minn żminijiet primordjali. Iġifieri li issa tiġi l-Knisja u tajt il-festi huma tiegħi u niddetta dak li qed isir barra jiena qiegħda tkun assolutament arroganti. X'qed ngħid, il-festi kattoliċi tagħhom il-libsa il-Knisja Kattolika, però l-poplu kien ilu jiċċelebra fuq barra. Alright? Issa b'dan il-mod hekk il-Knisja ħad tipprova trażżan il-poplu kif jimmanifesta ruħu qiegħda tmur kontra l-antropoloġija u l-espressjoni ġenerali tal-poplu. U x'qed ngħid hawnhekk, għalkemm il-festi huma tal-poplu għaliex jorganizzahom il-poplu, jiffinanzjahom il-poplu u jimmanifestahom il-poplu, il-Knisja bliema mod tiġi tajt il-festi huma tagħha. It-tieni ħaġa, ħadpeċer il-Monsinju beda jsemmi fuq il-Knisja xerrit hawnhekk irid iqajjem punt u f'dal pajjiż irid un punt importanti li il-knejjes huma tal-Knisja mhuwa xejn. Il-knejjes huma tal-poplu, għaliex tal-artaljhom il-poplu, ħalasalhom il-poplu u ddekorahom il-poplu. Waqaf waħda. Waqaf waħda. Ħajrispondiku magħkom. Għalhekk, meta wieħed jitkellem ma' diversi benefatturi u jitkellit ma' ħafna benefatturi għaw Malta, jħossuhom letteralment titraduti min naħa tal-Knisja, meta taqbad pereżempju biċ-ċoġġett sagru, orrat jew inkella l-istatwa nnifisha u tikkapparraħħa u teddet lil poplu ma toħroġulux fil-festa u taqtalu l-affarijiet. Qiegħda tmur kontra dawk qiegħda tmur kontra dawk l-eluf ta' benefatturi tul is-sekli kollha li ilhom jisostnu l-Knisja wara li sostuha finanzjarjament u sapportawha finanzjarjament qiegħda tmur kontra issa u teddet lil poplu dawn it-teżori li ħadd ieħor id-dona. Mela Mos, qed jgħidlek dawn huma tan-nies ħalsu għalihom in-nies jindaħal il-Knisja. Jiena nixtieq naf fejn nagħmlu diskors bħal dan ħlief fuq dil ħaġa li qamet issa. Għaliex dak kollu li hu tal-poplu huwa fidej xi awtorità li tieħu ħsiebu. U daw il-benefatturi vodiri għafdawhom fidej il-Knisja biex tieħu ħsiebu. Aħna qed nitkellmu fuq il-festi fil-ġimgħa tal-festa reliġjuża. Issa jekk festa reliġjuża
mhix fidejn il-Knisja, ma nafx. Nerġa' ngħid, di mhux xi ħaġa ġdida, ma nafx kif battu magħha għax ħareġ dan id-dokument. Fis-sena 2000 ħriġna sqarrija l-istampa fej fakkarna li il-Knisja hija kompetenti fuq il-festi ta' ġewwa u ta' barra fis-sena 2000. U ħadd ma qam vodri aħna qed nirrepetu dak li hemm fis-sena 2000, fis-sena 2002, fis-sena 2004, le, mhux veru ma tgħidlix. Mhux vera ma tgħidlix. Mhux vera ma tgħidlix. Da ma ħanejdlek. Is-senti għax ġejna ħadd ma jattakkani baxbax. Ħanejdlek. Le, mhux qed nattakkan baxbax. Ħanejdlek, ħanifhemdek għax jiena nifhem. Inti qed illi l-affarijiet tal-poplu hemm il-gvern u hemm il-Knisja, veru, biex tieħu ħsiebhom imma bdik fl-2000 ħriġna direttivi biex il-festi jsiru sewa. Ma kien hemm l-ebda direttiva li l-vara ma tistax toħroġ fuq it-suntier. Mhux fuq dik qed nitkellem. Fuq l-armar ma kien hemm xejn. Mhux fuq dik qed nitkellem. Le, fuq kollox, aħna qedna tgħidlix fl-annu 2000 ma kienx hemm dawn l-affarijiet. Da beda l-inkwiet issa, b'dan l-inkwiet mhux għaliex qed ngħidu il-ħabba l-festej, pereżempju ħan jaħdu bil-forsa aħna, inti ma tistax li tibgħat li kappillan illi li l-aħħal xal tal-festa irrid ngħaddi malterju għax nirranġa ħaġa u jkissilli oħra. Ma jistax ikun jien bħala membru irrid immur bil-fors. Per eżempju, Monsinju, per eżempju, il-Papa ħareġ xoddi, issa l-Papa net li dan. Illi minn irejt il-funzjonijiet isiru bil-Latin jew kif kienu, jekk ma jasarx mal-kappillan jew mal-isqof jista' jikteb barra. Aħna minnija s-soċjetà xolta ma ħaddix risposta minn Malta s'issa. Ok, mela se tikkummenta fuq di ma nikkummentax, m'għandix taqsam mal-festa. Le, skoda xejn, ippermettili, għandha x'taqsam mal-festa? Il għaliex aħna il-quddiesa u l-affarijiet ridnihom isiru bil-rejt tredentin li Ruma tatna dak l-affarijiet, ħalek ma m'għandix mela l-festa l-vara biss, mela l-festa l-armar barra biss, il-festa hija kollox. Il-festa ġewwa barra biex taqqadhom li jkunu flimkien. Jiena kont qed nitkellem Peppa xildu nkunu fe. Jiena kont qed nitkellem fuq li qed jingħad li il-festa mhijiex kompetenza tal-Knisja. F'Ġunju tas-sena 2000 ħriġna sqarrija l-istampa biex infakru mhux minn dakinhar li l-festi huma kompetenza tal-Knisja. U dan għax kien hemm xi ħadd awtorità oħra li mhix il-Knisja li qalet li hija kompetenti hi. Fis-sena 2000 f'Ġunju tas-sena 2000. Ok, maħna għawnek għanna xaħat illi jiġi minn kappillana, ċet issemmu ħafna l-kappillani. Għanna maħna, jekket naraħa xawnek għaw ħafna nis. Il-senjur għet tistaw ittuħ il-mikrofon. Mela, dana jiġi in-neputi ta' Dum Vincenz Balzan. Nilqaħ maħna. Pero qabel ħanna raw daqxej, minnu dan Dum Vincenz Balzan, ħanna raw daqxej. Mela, sa dan it-tant infakkarkom tutkum għana fis-sala ċemplu n-21249-200 trasport xej minn kull imkien nant il-Paramount Tour membri u parti minn James Caterers. Mela, ħanna raw daqxej minn kien dan. Dan Dum Vincenz. Dum Vincenz għadda sal-ewwel darba f'April tal-1968. Dum Vincenz jagħmel 18-il sena bħala kappellan f'żewġ tirħula u serva wkoll bħala kanonku f'Bormla. Bħala kappellan kien jinkwieta ħafna bil-piki li kien hemm bejn in-nies fil-festa. Inkwieta tant li fil-5 ta' Ottubru 1988 il-qalb ta' Dum Vincenz ma ferħitx iżjed u din id-darba ma jeħlisix. Dum Vincenz kellu biss 45 sena. Dum Vincenz ħafna jqisuh bħala vittma tal-festi. Dan Dum Vincenz ma' Stefan, in-neputi tiegħu. Illum Stefan jgħataw maħna f'Xarabak. Ok, mela, dan issa, għaxet issemmu kappellan li jisifer u kappellan li ma jgħatix kas, dana kappellan illi fa' 45 sena bl-inkwiet miet. Miet da ġifiri issa, għajdinna da xej, Stefan. Mela, l-għennet għalija kien ifisser ħabib, kien ifisser punt ta' referenza, kien il-bniedem li kont niċċajta miegħu fuq futbol.
jekk mort tajjeb f'eżami għandu l-ewwel kien ħabib, kien kollox. Ok, x'kien ma x'kien jinkweta, ħajdi. Il-problema li għamel 18 sena.